Il-miżuri li daħħal Robert Abela tal-ilbis tal-maskri u l-eluq ta' xi stabbilimenti fil-11 ta' filgħaxija għall-Ministru Michael Falzon huma dak kollu possibbli li seta' jagħmel il-Gvern. Li nista' nassigura u nagħmilha b'ċertezza li dak kollu seta' jsir qed isir. Għandna isu average ta' 100 każ kuljum. Taħseb il-miżuri tal-bira kienu suffiċjenti? Ara nawet ejja nkunu biex ngħidlek fejn. Irridu x'ħan nagħmlu? Ħan iddeċiedu nsalvaw l-ħajjiet u nwaqfu l-ekonomija. U l-Gvern għażel li bilanċja. Sfida li ħaġġalna u qed iġġelna nagħmlu balancing acts. Sejjem mhux ballerina ma insomma nippruvaw. Minkejn li staqsejna dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19, meta l-każi ġodda medja fl-aħħar sabatijin kienu ta' 115, il-Ministru fl-ebda ħin ma mar kontra d-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll. Minflok b'1261 każ attiv, Michael Falzon qalilna li l-Gvern qed jimmaniġġja l-pandemija b'mod tajjeb. Mhux qed ma rridx ninqabbel pajjiżi, hemm pajjiżi fejn għandhom Prim Ministri u ex-Prim Ministri li qegħdin jiġu investigati għax forsi x-xogħol tagħhom m'għamluh sew. Hawnhekk ix-xogħol kien tajjeb. Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna rreġistra 204 każi ġodda ta' coronavirus. S'issa tilfu ħajjithom bil-COVID-19 45 persuna.